مشتي جو قلبي ينحس فيك كيف علي لكن Bravi, bravi, mez, it-tum jitlajna maħna u bekaliza. Mela, zeċ kantanti għawċin u nafu ovvijament li għawdex għed t-produċi u għadha t-produċi ħafna talenti mużikali bravi bħalkom it-tnejn. X'inhu s-sigriet sera jgħidilna? Ma naħsibx li hemm xi sigriet. Taħseb l-arja forsi. Le, f'Malta hawn ħafna kantanti bravi. Mhux hekk, mhux hekk imma. Però naħseb xi ħaġa li ninnota ħafna, ovvjament ħafna mill-opportunitajiet qegħdin Malta meta tidħol mhux kant u mużika biss f'kollox. Allura nħoss li ovvjament aħna l-awċin rridna nagħmlu dak in-naqa' iżjed effortna iżjed batija biex ovvjament niksbu dawn l-opportunitajiet. U allura naħseb dik jisaj drive li dejjem rridu nagħmlu dik in-naqra iktar. Tiġikom iktar hekk automatically. Naħseb eħe, ovvjament trid tkun vera tħobb il-ħaġa biex tasal tagħmel dak is-sagrit. Sew naħseb forsi dak is-sigrit. Il-will ukoll, dik il-will importanti ħafna. Eliza, mela, kieku sera tħalli f'idejk biex tażlilha xi diżerta tajba. X'tażlilha? Naf. Jien toġobni ħafna l-kejk ta' ċokolata. Taħseb toġobha? Toġobha toġobha ċokolata. Toġobux iċ-ċokolata. Ma nafx jien ma toġobux iċ-ċokolata. Toġobni. Grazzi ħafna. Ibqgħu miegħi ħallina għar-riklami wara
ibqgħu magħna għaliex wara dawn ir-riklami.